L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA qed testendi l-iskema Irrinova Darek b'ġimagħtejn sal-15 ta' Settembru li ġej. Dan wara li l-Gvern żied il-fondi disponibbli sabiex aktar familji ikunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-inizjattiva. Ħabret dan il-BCA fi stqarrija fejn intqal li l-iskema Irrinova Darek fetħet fit-23 ta' Lulju u kienet suċċess kbir b'numru sostanzjali ta' applikazzjonijiet u interess qawwi minn sidin ta' djar fir-Reġjun tat-Tramuntana. Il-kap eżekuttiv tal-BCA il-Perit Rodrik Bonnici qal li din l-iskema iwriet kemm is-sidin ta' djar huma lesti jinvestu fi djar tagħhom meta jingħataw l-appoġġ meħtieġ. Minħatana rajna li kien hemm domanda qawwija għalija. Wkoll tlabna wkoll għal aktar fondi, kien hemm l-approvals neċessarji għal dal-fondi u eventwalment rajna li minħabba l-fatt li huwa servizz jew skema li ħadd tippermetti għal użu aħjar tal-enerġija, rajna li aħna nistgħu nagħtu l-inċentiv lil pubbliku ġenerali biex japplika speċjalment ovvjament fuq dal-każ fir-rigward tar-Reġjun tat-Tramuntana. Sa dan it-tant il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja u riforma fis-settur tal-kostruzzjoni żied jgħid li l-Gvern impenja ruħu biex jappoġġja lill-familji Maltin u Għawċin biex jagħmlu l-proprjetà tagħhom aktar sostenibbli. Fl-istqarrija l-BCA ħeġġet lil daw kollha interessati biex japplikaw sabiex jibbenefikaw minn din l-estensjoni limitata. Aktar dettalji dwar l-iskema u fejn wieħed jista' japplika jinstabu fuq is-sit elettroniku tal-Awtorità www.bca.gov.mt. Din l-iskema kienet diġà ġiet introdotta fl-2022 għar residenti tar-Reġjun tal-Port u din is-sena qed tiġi estiża għar-Reġjun tat-Tramuntana wkoll.